Għat-teżi tagħha, Martina Meli ħadmet fuq app bil-Malti bilan li tħaffef it-tagħlim tal-sinna għal studenti tal-primarja b'diffikultajiet fit-tagħlim. Imma fiex issarraf sewwa sew din l-app? L-app jisimha Għallimni Kelma, għandha 3 users differenti, għandek l-edukaturi, il-ġenituri kif ukoll l-istudenti. L-istudenti jilagħbu l-logħob li huma bil-Malti kif ukoll għandek il-funzjoni li teqleb għall-Ingliż, għandek il-text to speech, għandek hints li jistgħu jiġu konfigurjati mingħand l-edukaturi jew il-ġenituri. U mbagħad għandek dawn l-edukaturi jew il-ġenituri li jistgħu jikkreaw il-livelli u l-logħob adattati għall-istudenti tagħhom, kif ukoll jikkonfigurjaw ġifieri settings jkunu adattati għall-istudenti, ġifieri tailor-made. L-għonet ikollok l-edukatur li jikkrea account tiegħu u mbagħad ikun jista' jikkrea account għall-istudent u għall-ġenitur. Jiġifieri jdaħħlu l-isem il-kunjom, xi noti wkoll fuq l-istudent u jdaħħlu jekk l-istudent għandux bżonn hints jew translations, ġifieri fejn ikun jista' jeqleb bil-Malti għall-Ingliż. U mbagħad minn hemmhekk ikollu l-account u l-istudent jista' jidħol u jilgħab il-logħob. U l-ġenitur ukoll jista' jara l-istudent kif inhu sejjer, l-istess kif l-edukatur jista' jagħmel. Hemm 5 tipi ta' logħob differenti, għandek eżempju sentenza staqsik mistoqsija dan x'annimal hu u għandek ritratt stampa ta' kelb. U l-istudent irid jagħżel eżempju qattus, kelb, fenek, so jagħżel minn dawk u jista' jqleb mill-Malti għall-Ingliż. Għandek ukoll qabbel, ġifieri jkollok eżempju l-opposti, għandek mara u irid taqabbel il-kelma raġel mal-mara jkollu ġifieri lista ta' kliem. Hemm ukoll kif jikteb kelma, ġifieri jkollok ritratt ta' siġra u jistaqsik kif tikteb din il-kelma. U hemm ukoll tal-kolonni ngħidilha, ġifieri jkollok maskil u femminil, jkollok lista ta' kliem u kemm tqegħdhom fil-kolonna tajba. L-app immirata supposta għal tfal tal-primarja li għandhom diżabilitajiet intellettwali, imma kif inhi tista' tintuża wkoll tfal ta' sekondarja, barranin, jew adulti li ma tantx jafu Malti, so jistgħu jitgħallmu Malti minnha. Xewqok ukoll inkompli naħdem fuqha u nista' ngħin lis-soċjetà għax kif qedlek ma teżistix xi ħaġa bħal di, hawn ħafna nuqqas imma hawn ħafna bżonn tagħha, ġifieri dan huwa pass sabiex nimxu aktar quddiem affarijiet hekk. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.